jina, okej? Għanna l-Vanni Pule, illi huwa artist komplet biex ngħidu hekk. Ikunu nistgħu nitkellmu ftit anke dwar l-imħabbit tiegħu, Dr. Godwin Muska ta' Zuppardi, illi huwa il-one third. Għax tlieta qegħdin artisti. Trialogu, trialogu. Hekk se jkun trialogu fil-fatt. Hekk se jkun jismu. Isem li jażlu Vanni tagħlek tajjeb. Ħalli għalih Vanni. U ħalejtek għaliex għażiltu, ħalejtek għaliex għażiltu. Għax Godwin u jien nafu xulxin minn żmien l-università fis-snin tal-aħħar sin 60 ġifieri u snin 70. Qed tifhem, però minn dak iż-żmien tajna l-ieħor ma nafu kważi xejn kont il-fadel Gerald John McCallef. L-ieħor huwa Reverend John McCallef. Gerald John McCallef. Gerald John. Gerald John. Gerald John, okej. U da, allura bis-saħħa ta' naraw il-paintings ta' xux għal-kemm tkellimna bħala ħbib. Bis-saħħa tal-art iva ntaqgħu ntaqgħu. U allura qisna ħloqna l-pitturi tagħna differenti minn xulxin, imma ħloqna din il-konnessjoni qisha artistika, tifhem li mbagħad forsi nispjegalek kif naħsibu. Kif ġie da kollu? Kif dan il-trialog kif twilet? Naħseb prinċipalment kienet l-idea ta' Tarej, li għandu l-post fejsessir kull esibizzjoni. Fejsessir. Fejsessir. Jem kien kellimni u kien għalli, isma, t-interessak li tkun bieħt minn basically esibizzjoni bej diversi nis, mux solo. Kien kien ħafna xogħol tiegħi u dejjem nirid nagħmel waħda hemmhekk kemm ma tittippjana bil-qudiem ħafna u ġiddi l-opportunità naħdmu flimkien. Din mhux l-ewwel. Le, mhux l-ewwel hija. La, sallu ħafna minnhom kienu solos, ma kienux collectives bħal di. Qed nu pjaċir ħafna li hi collective però. Għaliex interessant ħafna. Ma naħseb taħat kull ewwel waħda hemmhekk, hux hekk. Hemmhekk l-ewwel waħda. L-ewwel waħda tagħna tlieta ġifieri ħadd. U x'se naraw proprju anke f'din il-wirja? Ħanejt xi ħaġa jiena mod forsi jgħid Godwin ukoll. Li għandek tliet stili differenti, għandek jiena nibda mill-figur attiv u niddikonstraktjah. Per eżempju, tara veduti Maltin, ma mbagħad noħloqhom ċerti kuluri, ċerti shapes li ma jkunux hemm fir-realtà, qegħdin f'moħħi. Godwin qisu jaqbad mill-istess. Dik waħda minnhom ara għandek ħafna kuluri. Jiġifieri t-telespettaturi tagħna li iħobbu l-arti u li beħsiebhom forsi jmorru jżuru anki din il-wirja araw x'se taraw. Ma xiex se tiltaqgħu. Vanni għalinda se jkollu ħafna xenarju ta' Malta. Imma jtieħed timbru tiegħu għal xi ġimgħa. Dak ma tagħmel monokrom, dik hija l-kappella ta' il-kappella ta' Loreto dik. Kif bdiet l-imħabba lejn l-arti Vanni għax jiena nafek, jiena nafek magician, nafek preżentatur fil-verità jiena u Vanni a very long time ago kif qalep il-television għal kulur. Għamilna sensiela. Għamilna sensiela ta' programmi. Ma jiena kontini nafek qabel mill-radio. Għax kien preżentatur, Vanni magician li naħseb Malta qatt ma kellna bħalu, illa li x'kien hemm ir-ring, ir-ring. Ir-ring to ma niftakru dak ix-xejn dak l-istorja ta' għawdex. Forsi kif konna ċans nirrakkuntawhom li telespettaturi ta' daw qegħdin naraw ix-xogħlijiet tiegħek Vanna. Hemm fiċ-xogħlijiet tiegħi, daw issa naħseb jiena imbagħad ta' Godwin, again, issa jitkellem u fuqhom, tax mhux kellem, imma hemm rabta ma tiegħi fis-sens li moħodin mhix xena ħafna minnhom mhux kollha, imma jien mitiċi żomm, jagħmel qisu mitiker jaħloq ċertu kif naqba' kompliment. Diffiċli biex nagħti definition preċiż. Però ħankun nista' nuri lit-telespettaturi tagħna xi eżempji għandna hawnhekk u allura forsi nistgħu nifhmu aħjar anki dak li kellu f'moħħu l-artist. Di pereżempju. Di fil-fatt ma tirrappreżentax il-Malta jew xena minn Malta. Però jiena għax naħseb dan l-istil ta' arti kulħadd tiegħu interpretazzjoni kif jifhimha. Preċiżament, preċiżament. U għandek sħab għandek il-baħar pereżempju dak li qed nara jien. Jiena nipprova nagħti xi ħaġa ftit differenti minn dak li nara, ġifieri jekk anke kruża pereżempju ħadd ritratt, ħadd sketches tal-Kalkara pereżempju. Mhux neċessarjament se tara fal-kalkari jekk tara l-pittura li għamilt jien. Għax għalkemm ħadd l-idea minn hemm, però mbagħad tajt l-idea tiegħi li xtaqt li min jara iħoss forsi mhux eżatt dak li ħassejt jien, imma jħoss xi ħaġa iżjed milli jara biss il-kalkara. Ġifieri jiena mhux pass oltre, mhux nieħu ritratt tal-kalkara, x'hekk irid nara l-kalkara nieħu ritratt. Issa di again mhix xi ħaġa li tirrappreżenta anki forsi diffiċli biex tajt ikun sħabek
Malija hija l-atmosfera tal- U minn dak li qed nara anke mix-xogħlijiet tal-arti tiegħek iżjed fuq in-natura. Iva. Baħar, sħab. Baħar nħobbu ħafna jiġri. Naħseb kull min joqgħod Malta jħobb il-baħar. Hawnhekk qed naraw xi ħaġa oħra. Għandek il-kunċett tal-koppli u tal-iswar. Issa m'hemm l-ebda koppla preċiżek, m'hemm l-ebda sur preċiżek. Imma ċaħat jista jidentifika ma... Ma dakwa l-artist. Dakwa l-artist. Eżatt, eżatt, eżatt. Preċiż, definizjoni preċiża. Dakwa l-artist. U għabek etna raħafna nis, jien jista jkun. U nuża iktar bini kien fuq. Ma soma, anyway, open to interpretation. Ekku, ekku. Pero ma tnażel palett ta' kuluri u li toġobni u nibqa' nżomm dak il-palett għal dak is-suġġett partikolari. U għabek etna raħu ritratt sabiħ tijak. Kem li derxie, għaw, etna raħu. Tider konċentrat. Għeddi konċentra ħafna fuq dak li qed tagħmel. Kif bdiet l-imħabba lejn l-arti? Nipittra naħseb ħajti kollha. Missieri u tsijuwi kienu jpittru tajjeb. Ġifieri fid-demm. U mbagħad naturalment waqt il-professjoni ma tantx kelli ħin. Però kont imur spiss ħafna korsijiet kemm Malta u l-iktar barra però. Kont imur iżjed Franza, kelli żewġ postijiet li kien ikun hemm artisti differenti. Anki media differenti, waħed mill-aħjar courses li niftakar li mort kien ta' xi ħadd li kien ipitter bil-pastell mhux biżejt, soft pastell. Fil-verità staqsejtu lil Vanni meta kont qiegħda miegħu fuq it-telefon, għatlu x'inhu huma l-mediums li se tużaw proprju anki waqt. Jiena fil-każ tiegħi naħseb żejt biss prattikament, xi eċċezzjoni waħda jew tnejn. Vanni għandu principalment acrylics, imma għandi xi ħaġa bil-watercolor, għandi xi ħaġa bil-pastelli wkoll, jiġifieri xi ħaġa żgħira bil-pastelli, jiġifieri dan aħ jkun hemm forsi jkun 15 il-biċċa kull wieħed. Jiġifieri se tkun wirja. Il-post huwa il-post jixraqlu, il-post huwa exhibition place sabaħ ħafna. Għandu mezzanin fuq għandu żewġ livelli qed tifer qed sabaħ ħafna. Se nużaw żewġ livelli. U x'se naraw anke minn ta' Reverend Mikalli. Jina, s-sirt nafu daq nista ma nafx, għanzi, forsi s-sirt ċaħda. L-lumma s-sirt għaxi kum maħna, pera dan huwa assis, assis ħafna jżar minna t-nejn, ġifiri. U dan huwa aktar astratt minna t-nejn, naħseb, u aktar introspettiv. Ġifiri, jirrappreżenta ħafna l-idjufija tal-bniedem, ma fl-istess ħin ir-reżiljenza tal-bniedem. Ġifiri, kważi l-pitturi tiegħu, barra li huwa pitturu, huwa mużiċist ukoll u huwa poeta, ġifiri. Artist kompletu kull. Introspettiv ħafna ġifieri, għandu isom il-pittura tiegħu isha meditazzjoni. Għalet kif qed naraw hemmhekk, ġifieri din hija kważi nista' ngħid simbolika wkoll fis-sens ilu. Veru. U għandu range kbira ta' ispirazzjonijiet. Għandu range kbir xhur ta' sempedi mbagħad hija. Mbagħad hawnhekk qed imur, ekku, qed imur. Astratt kompletament astratt. Għandu dak il-babar suwed li isom jiftakar fil-mew, mbagħad għandek l-aħmar l-ħajja. Ma żomma dana mill-istat interpretazzjoni. Interpretazzjoni. Ċirkustanzi ma permettew. Ma nafx jekk għandix iżjed, qed naraw ħafna roti jew. Jagħmel ħafna eżerċizzju, Reverend Mikalli. Naħseb tajjeb ma nafx. Ma nafx ħafna għażek, ġifieri, però għalih tfisser xi ħaġa u din naturalment aħna nistgħu ninterpretaw. Jien mhux ħan ipprova nis-sogra ninterpreta qabel nisma' xi jgħidu ġifieri. Waħda mill-vantaġġi kbar però ta' din l-exhibition f'ċertu sens huwa li tant aħna differenti, kif kien tispjega. Tant aħna differenti, tant għandna stili differenti, ispirazzjonijiet differenti, kunċetti differenti. Però b'xi mod Dak is-trialogu bejnietna. Hekk jisma' din il-wirja, trialogu. Din ser issir propju jekk alla jrid fit-12 ta' Lulju, kollox għandkom lest. Le, kollox għandna pjanat, eħe, kollox għandna pjanat. Imma ix-xogħlijiet. Under control. Ix-xogħlijiet. Ix-xogħlijiet għaliex it-tlieta jiexi. Pjanati, disinjati u kollox. Ġifieri ta' kollu xogħol ġdid, ħbieb. Kollu xogħol ġdid. Kollu xogħol ġdid. Mela, esibizzjoni tal-arti minn Gerald J. Mikalli, Godwin Muscat Azzopardi u Vanni Pule bejn 12 u 17 ta' Lulju. Ser issir. 27 ta' Lulju. Arena. Bejn.
بين 12 و27 تاع لوليو و سيسير جوا الجمليارد جاليري جوا تقالي الهنيت سيكونوا بين الدسا والساتين ونوفس والسبت بعد بين الدسا ونوفس ناري رمبات نار تربا نار تربا نار تربا نار تربا مش الحين كله ما سبيه اللي يكونوا سبيس نار تربا هنبدأ ونكون نار تربا في الأشياء بين الخمسة والسبع نكون وين بدك تكون اللي تيجي في الأشياء أيوة سبيها احنا فضلنا 3 منوت وفرسي نتكلموا فتيت انكي دوار الاسبيرينس تاعكم مش اتيد انا المستيدن تاعنا هناك كان الدكتور غوزيتا سوبردي اللي كلو اسبيرينس انكي برا ستوديو برا ناتورالمنت انت جيت من الفاميليا دين المهبه لين لارتي كي نمشي اسبيرينس اللي جالوك تمرخ iżjed differenti jew inkella kien hemm forsi xi biċċa xogħol tal-arti li tgħid din għalija din ma ninfatamx minn magħha. Le, ma naħsibx li kien dawn kollha jkunu dawn kollha jkunu qishom il-babies tagħkom. Iva, iva, iva. Veru, hemm ftit pitturi li għalkemm f'exhibition dejjem għandek il-possibilità forsi x-xewqa li tbih dawk il-xogħlijiet. Però hemm xogħlijiet li jien baqas nisibihom. Anki jien għandi xogħol minnhom. Hemm xogħlijiet ma nisibihom, hemm xogħlijiet li ngħid di kultant fl-art jiġru wkoll għal jien jiġri li u naħseb jiġru ħadd oħra wkoll. Inti għandek kunċett f'moħħok li tiżviluppa, għandek il-kuluri, għandek l-idea, għandek il-kompożizzjoni. Rubat jiġri xi ħaġa waqt li qed bitter li aħna ngħidu jien ngħidilha happy accident. Jien qed nippjana ċertu. Di ġiet waħedha di, ma nafx kif għamilta jien. Rada fil-ħodu, xina fil-ħodu narġa mur, narġa narda kjam il-tġurnata ta' għabera. Probabli t-ranġa. Mux probabli, mux probabli n-ranġa dejja. Unaj tara di kam ħarġa t-sabiħ, ħan n-sviluppa di. Flok dak li kelli f-muħ ħan n-sviluppa. U kultan daw li ktar jirna. Imex xukuma. Flok t-deċidi jint, tibda b'disin pjan, unbaħt, imex xukuma. Ibda joħorġ l-affarijiet, tibda. Apart il-miraklu li jinti għandek tila bajda u d-dimek u f'daqqa għada di saret ċaħġa. Ġveri, krejajta, insomma, wellitta. ċertu sens. Il-baby, kif għatt il-komilta u l-uma, it-trabi ta'kom. Vanni inti, is-sib, għax inti għadek attif. Iva, għadni attif. Jina l-impingi bħal Godwin, jina l-impingi mindu konzar il-familja kol hija, ommi kienet pingi, ġiviri kont namel ħafna kartuns, jimdejt bil-kartuns. Meta kon student, meta kon student università, jim impingi fuq il-notes tal-professuri, il-karikaturi taħħom. Però mbagħad inqbadt fil-maġija mbagħad biżi immens. Maġija kompożizzjoni ta' xi kanzunetta. Il-kant kont inkanta. U speċi għajt impinġi ma bdejt inaqqas. Mbagħad kelli spinti, pereżempju, mbagħad dħalt ma' grupp tal-Baħrija ta' Anton Kalleja li kien influenza kbira. Mbagħad mort għamilt kors Londra, għamilt master's course in mixed media Londra li spirani ħafna u tani ħafna idejat qed tifhem jiġifieri. U dal-aħħar rġajt ovvjament issa irtirat mis xogħol tal-lecture li kont nagħmel qabel, ovvjament. Magic qed nagħmel xi ħaġa wkoll mhux daqs qabel, ovvjament, x'issa mbagħad tibda tgħija. Allura tinsib iktar ħin biex impinġi. Xorta race against time, eh? Xorta race against time. Kemm hu sabiħ imma li tibqa' li nippruvaw. Essenzjali. Kemm hu sabiħ. Essenzjali, mhux sabiħ biss essenzjali. Jiena ħeġġi telespettaturi tagħna titilfuhiex din il-wirja għaliex din hija wirja xejn aħna kif jgħid il-Malti impaxxu lajn meta mmorru naraw dan ix-xogħol. U xogħol li jirilassak jiena narhom fuq l-iskrin tat-televiżjoni wkoll inħoss ċertu sodisfazzjon aħseb wara intom li tkunu qegħdin hemmhekk u jiġu n-nies u jgħodu jistaqsukom propju anki dwar dan ix-xogħol. Jien ħadd gost ħafna ħafna. Nirringrazzjawk ħafna għal tajt għandi l-opportunità. Ċirti l-ewwel qed ħadd gost nara l-Vanni. Illa li il-Vanni kultant xi naqra fuq it-telefon jew inkella permezz tal-medja soċjali li nitkellmu ftit. U grazzi għalik li sirtna propju b'din il-wirja, Dr. Muscat Azzopardi qiegħed magħna hawnhekk allura mill-qalb nixtieq nawguralkom anki jekk Alla jrid propju anki għal dak li ġej. Nawguralkom. Jekk Alla jrid, jekk insib iċ-ċans niġi nittawli l-għażgura xina l-artija xi ħaġa li inħobb ħafna. Inħobb nara ma nafx inħarbex imma inħobba. Apprezza. Ftit tarif pubbliċitarju.